Ronnie Pellegrini se jkun fit-tmum ta' Transport Malta, preċiżament fil-kariga ta' Chief Operating Officer. Pellegrini li fi żmien kien qisu d-del tal-eks Ministru Laburista Lori Sant, protagonista assolut fi żmien Gvern Laburista tas-sebgħinijiet u tmeninijiet, meta wkoll pajjiżna kien mifni bil-korruzzjoni u b'ħafna ħniżrijiet kbar li tebbaw l-istorja ta' pajjiżna. Diġà daħal fil-bini ta' Transport Malta u nhar it-tnejn li għadda kellu l-ewwel laqat. In-Nazzjon żvelat li din il-ħatra kienet imbottata mill-Ministru Ian Borg li qed jiffresh it-tapit tal-preparamenti tiegħu biex darba tibda telliqa leadership tal-partit, allura jkun fil-pole position fil-konfront ta' kandidati oħrajn bħal Europarlamentari Mirjam Dalli, il-Ministru Chris Fearn u l-Konsulent Legali ta' Kastilja Robert Abela. Jekk James Piscopo li twarrab minn ċermen u uffiċjal eżekuttiv ta' Transport Malta twarrab bil-pulit mill-istess Ministru Ian Borg wara li tal-ewwel beda jaħdem għal kandidatura ta' Mirjam Dalli, issa postu mistenja jieħduh aktar minn persuna waħda fir-ruoli differenti. Din l-aktar manuvra reċenti ta' Ian Borg biex jerbaħ it-tmexxija tal-partit iħolqa oħra fis-sensiela ta' manuvri li l-istess Ministru issa ilu jagħmel. Dan biex hekk minn underdog issa ftit qed iressaq leħ esponenti varji tal-partit, fosthom bħal Ronnie Pellegrini li bosta anqas biss ridu ħabbata wara bibhom aħseb wara kemm iridu jaħdmu miegħu minħabba l-estremiżmu tiegħu. Isem Ronnie Pellegrini mhux biss ifakkar lil ħafna fil-mod kif kien jemmilita b'mod aggressiv meta kien jifforma parti mit-tmexxija tal-General Workers Union, iżda l-apiċe kien il-famuż messaġġ li hu kien kiteb fuq il-medja soċjali meta kien stqar li iva il-laburisti għandhom ikunu preferuti fir-residenza San Vincenz de Paul. Dak kien każ li jħodna lura s-sajf 2016 meta Ronnie Pellegrini kien iddikjara li hu favur id-diskriminazzjoni politika u mhux talli jemmen fiha hu nnifsu iżda talli instiga li d-diskriminazzjoni għandha tkun fuq kull livell.